iddeċidejna u ddiskutejna affarijiet importantissimi, affarijiet li kellhom x'jaqsmu wkoll ma' interessi ewlenin ta' Malta. Kelli nżomm pożizzjoni soda fuq l-aspetti l-iktar importanti ta' Malta, jiġifieri il-pensjonijiet kif ukoll il-mod ta' kif nikkalkulaw iż-żieda fl-għoli tal-ħajja f'pajjiżna, kumpanija tal-ajru li kien fl-Ungerija li kienet fl-istess ilma tagħna ma rnexxilix iġġib dak li għamilna aħna u tafu x'kien ir-riżultat. Il-Kummissjoni Ewropea qaltilha għalaq li taqsam ixmara u tmur li fuq in-naħa l-oħra biex li tagħtini l-gambetta dik le. Dik linja li m'għandha qatt tinqabes. Il-konsegwenzi ta' dak li sar irridu jintrefaw minn min iddeċidi jieħu dak il-pass. Għax servizzu li tkun l-iżgħar Prim Ministru ta' Malta. Dak servizz tiegħek innifsek. Kelli ċans li nitkellem mhux mal-Prim Ministru u sirt naf kemm għandu għal-qalbu l-edukazzjoni ta' tfal tagħna. Qatt ma kont nippretendi li l-Prim Ministru ser jiġi u jinteressa daqshekk ruħu fil-proposta tiegħi.